Lil? suġġett kwistjoni ta' leġizlazzjoni? Eżis, sinjura sinjuri? Kif inu maruf l-istat ta' Izrael, bħal fħafna postijiet oħra, hemm ħafna popolazzjonijiet li jisibuha diffiċli biex jgħixu u jinsabu f'diffikultà finanzjarja kbira bħal anzjani jew l persuni b'diżabilità. Għand il-mistoqsija dwar jekk is-soluzzjoni tal-kwistjoni fil-qafas tal-liġi bażika komprensiva tistax twassal għal tip fi situazzjoni jiġifiri l-promulgazzjoni tal liġi bazika ta' drittijiet soċjali li kif tafu, tu snin is-semmit fid diversi media u koll. Etin għajem il-mistoqsija dwar din il-liġi bħala xaħat li ilu sem fil-ġlida tal persuni b'dizabilita fl-Izrael mil minus 2007 unkun interessat li nkun naf xini l-opinjoni tijak dwar il-kwistjoni. Tizliet Asaf Benjamin Awn taħt għawne mej li bat li l-ġurnalist keren ni Sfortunatament, dan tal aħħar ma weġib talbati tal-batijaj? Messaċ mi bawt. Min assaf Benjamin assaf 107 u disajn 1254 15, at jahu, kow il. Lil keren jubaċ ad kom keren jubaħ ad kom. Mibaut fuq l erba 7 settembru, 2022 fil-minu sħdaċil id-disa sebab mimt. Suġġet li tritijaj li senjura karen Insellem lis-Sinjura senjura Sugget, problema tal-monitorace di ta droga. Azi signora. Io assof binjamini, ta' 49 sena, neix fa accomodazione protetta al personi difficoltà mentali dell'Associazione Reot v Gerusalemme, fil-qafas ta' accomodazione al personi sfidi mentali, fil-comunità li topera basket ta' riabilitazione fisem il Ministero tas Saxha. Jienni Medicini psikjatriċi u f'dawn l-aħħar snin ħarġet realtà insopportabli li fija psikjatri fi ċentri tas-saħħa mentali waqfu u il-Medicini psikjatriċi naf li dan se jinstema xi ħaġa assurda, izda sfortunatament dinija realtà li inilta ma darba u darba. Imma peress li neħix bitħul bax ħafna għall ta' d-dizabilta mill-Istitut Nazjonali tal-Assigurazzjoni, immur għand privatament u għan possibli għalija. Imma l-lum alternattiva oħra. Peress li lanqas il-psikjatri fl ta' tas saħħa mentali ma domx għal zewċ raġunijiet. Wahda, approċ problematiku għal kura kull meta tasal fl-istazzjon, min weġġaw mentalment jiġu trattati automatikament bħala nisli li huma mentalment indeboliti xi ħaġa li twassal għal noqqas totali ta' smih minn naħa tat-tobba. Mil-moment li kont nasal l-istazzjon, it-tobba kienu jibdew mill-premessa li kunu jafu eżatx problemi mbati minn ma jisiru jafuni lan qasju familjari superfiċjali jew minima. Dan ir-riżulta għal darba wara l-oħra fi prattiċi ta' trattament mhux korretti applikati li li u kollin innuqqas ta' ħila li nikkopera ma' attitudni li ġiet magħha. U aktar minn anke f'każijiet fejn l-istaff tal-klinika jew it-tobba kienu jafuni, it-trattament xorta ma li ma waqafx kull possibilta ta' kura jew għajnuna u bla tarf ma l-istaff li suppost nixtieq tħalli l-istess traċċar suppost sabiex jipprevjenu lilhom infushom min aktar ħsara u diqa mentali bla bżonn taħt l-iskuża ta' għajnuna jew trattament. Naf li dinija ġeneralizzazzjoni e imma x'tista tagħmel din hija e realtà. Nixtieq tħalli l-istess traċċar suppost sabiex jipprevjenu lilhom infushom minn aktar ħsara u diqa mentali bla bżonn taħt l-iskuża ta' jew trattament. Naf li dinija ġeneralizzazzjoni e imma x'tista' tagħmel din e realtà tnejn kundizzjoni ta' saħħa fizika kmini fil-minus 1908 u disajn kell incident ta' xol fil-Lukanda larom f'Ġerusalem fejn ħdim ta' kizmina l-madwar tletxur bħala parti minn proġett tal-organizzazzjoni għal-vin Israel u minn dakinar għandi sviluppat sensila ta' problemi fiziċi li l-Istitut Nazjonali tal-Assigurazzjoni ma' jirrikonoxi lebda wahda minnom. Barra minnek, bħalissa mem lebda entita' oħra jew uffiċju tal-gvern li jirrikonoxi din il-ħsara minn dak l-inċident il-kondizjoni tijaj marret għallar bil-mot iżda kontinuament u b konsistenti u l-lum il-ħat stat fejn anke fizikament nasal fl istazzjonijiet tas saħħa mentali ija kwistjoni dejjem aktar diffiċli u problematika għalija. Font tal-assigurazzjoni ta' saħħa ġenerali li membru tiegħu, u anke l-Ministeru ta' saħħa sostnew li mandom lebda soluzzjoni għal din is-sitwazzjoni u li mandom servizz ta' psikjatra li jaħdem id-dar fl-aħħar xhur ippruvajt insib soluzzjoni b'mod kemm xejn differenti billi mmur għand farmakologu. Iżda r-riżulta li l-farmakologu li żur seta' biss jgħin u li peress li mhuwiex psikjatra ma kellu ebda ħila jgħin nirranġa l-mediċini psikjatriċi li qed Barra minnek, der ċar għalija li minħabba n-numru zaħir ta' tobba li jitrattaw f'dan il-qasam, għalfini ta' l-lustrazjoni fil-metropoli kollha ta' Ġerusalem u l-madwarem bis snejn tobba f'dan il-qasam, it-tabib fil-klinika tijaw iżaret fil-medicina publika u tabiba oħra li tista' tintlaħaq privatament, meta kull zjara tiswa diversi mijiet ta' xikels li mumiċan għandi kull u ma nafx ta' koll id-darn. U għarraġunijiet ovvijin minix nikteb le ismijiet ta' dawn it tobba jew l-ismijiet tal-istituzzjonijiet mediċi fejn jaħdmu, għalhekk il-monitoraġġ farmakoloġiku mhuwiex possibbli fir-realtà ta tal-lum. Kif tafu, hemm ukoll qasam fil-farmakoloġija msejjaħ farmakoloġija psikjatrika. U fil-qosor dawn iċ-ċirkostanzi waslu lil persuna fis-sitwazzjoni tiegħi li teħtieġ is-servizzi ta' psikjatra li taħdem id-dar għal bla waqfin sħiħa u minkejja l ħtijġa urġenti li timmonitorja l-mediċini li qed bħalissa minix l-ebda waħda soluzzjoni raġonevoli. Għandin rimarka li tabilħa hemm psikjatra fl-ambjent tal-kura tas saħħa mentali tal-komunità, ma dan kollu, u ma b'mod jibsa jirrifjutaw li ħallu għatoqot fid dar tijaj xi ħaġa li seta' tissolvi l-problema għall-inqas temporanjament. Dan ir-rifjut inata eżatt ek u bla ebda raġuni, u furja ta' differenza sħiħa għal kundizzjoni tijaj u għal fat li n ta' follow up fuq il-medikazzjoni jista' saħansitra jipperikola ħajti. Xorta waħda, et infittex soluzzjoni għandek idea għal soluzzjoni li xorta tista tinstab f'din is situazzjoni Se nirrimarka li naf li inti ġurnalist u mux tabib, allura mux qed nitlokkom rakkomandazzjonijiet mediċi. Din hija diffikulta burokratika li ma tippermetti li xnihu trattament li għandi bżon, u forsi kolkom l-opportunità li tejnu f'din il-materja. Jien inkun lest ukoll li mmur fuq l-arja jekk dan ikun meħtieġ. Nixtieq nirrimarka li qed nikteb dawn l-affarijiet bħala xi li jisma' ħafna mill-programmi li tippreżenta, u japprezza ħafna u koll attivitajiet pubblici u tal-medja tijak dwar kwistjonijiet relatati dwar ma' s mentali. Smajt ħafna mill-artikli li ħejjej dwar is suġġett u peress li l-Ministeri kollha tal-Gvern ma' joffrulix li soluzzjoni u ma' jamlu xejn li fli trasferixxuni l-qoddim u l-qoddim minn wieħed għal ieħor, allura min jaf forsi l-intervent tijak jistajjen f'dan materja li jilam waħla għal ħafna xur. Tizliet Assaf Benjamini 115 il-Kosta Entratura afla terba. Kirjat menakem. Ġerusalem Izrael, zip ċizib 1662592. Innumri tat telefon tijaj, fiddar minus 972 minus 2 6427757. Mobli minus 972 minus 58 minus 6784040. Fax minus disamijat nejnu minus minus seba Post scriptum. Wahda, il-numru talit tijaj 029547403 2. 0 Tnejn, l-indirizzi tal-posta elektronika tijaj 029547403 at walla tiju il. U għasb 783 għat gmail tom u għassaf 197.254 19, għat jahu kowil. U għaz ben jamini għat jendex kom. U għassaf 002.2 world kom. U għassaf għat proton mail kom. U ben jamini għat jendex U għassaf ben għat 163 Tlita l-ambjent terapeutiku li għat fiħ. Associazioni Reut Hostel Avivit. A. Vivitst 6. Kirjat Menakem? Ġerusalem? Izrael, kodiċi Zip 9650816. In-numri ta' telefon fluffiċi tal-hostel 972-2-6432551. U 972 2 6432551 L-indirizz elektroniku tal-hostel a vivit sitta għad barak net il. Il-ħaddim soċjali tal-hostel li jaħdem bħala housekeeper fl-appartament tijaj Sara Stora minus 972 minus 55 minus 6639370. Erba, it-tabib tal-familja li etniġi monitorjat miaw. Dor Brendan Stewart. Servizzi tas saxha klaliti klinika ħatejlet. Triq Danilionovski 6. Jerusalem. Israel, kodiċi zip 9338601 1860 In-numru tat-telefon fl-uffiċċi tal-klinika disgħa 80-8. Numru tat telefon fluffiċi tal klinika 972 80 8 numru tal fax fl tal klinika 972 972-2-6738551 Big awn taħt hawn il-korrispondenza tiegħi mal-grupp Facebook. Lalabardi l-assistenti u n-nisti għaj professjoni għal workshops, irtiri, festivals u avvenimenti. It-tim tal-amministrazzjoni ċaħat il-karigati għak fil-grupp helpers, assistenti u professjonisti għal workshops, irtiri, festivals u avvenimenti. Tlita si as Assaf Benjamini ġabar helpers, assistenti u professjonisti għal workshops, irtiri, festivals u avvenimenti. ta' settembru fil 10 tlita li l-helpers, assistenti u professjonisti għal workshops, irtiri, festivals u avvenimenti. Suġġett, lectures irrekordjati. rekordjati s-senjura senjuri Jiena blok multilingwi disabilityhamsa.com li jitratta l kwistjonijiet tal-mart u d-dizabilta. Il-blok imbena f-sistema ta' WordPress, Orge, u maħżum fuq is servers ta' server 24, tjow il et infittex website fejn tistassi preġistrazjonijiet ta' lectures li jistaw jintużaw minna l-problema ta' copyright, simili, per eżempju, għal websajt ta' Google Scholar fil-qasam tal-artikoli. Taf servizz bħal dan? Tizliet? Assaf Benjamini? 115 triq il-Kosta Rika? Entratura fl-Aterba? Kirjat Menakem? Jerusalem? Israel, kodiċi zip 966292. Innumri numri ta' telefon tijaj, fid-dar minus, minus 972-26-4277. Mobli minus 972 58 6784040 Fax minus 972 nejnu minus Feedback. Mux rilevanti għal grupp. Sawn taħt għaw t-nejn li ħallejt fuq il paġna Facebook tal-ġurnalista Esti Perez Benami. Waħda Asaf Benjamin. Liss-sinjura Esti Perez Benjami, tislijiet nisma kull jum it-talk show tal-radju. Edit waqt u sofrit puplesija waqt il-vjagġi tija Wilson ha-postu għal kemi kif issemma ma ġiet eletta fl-ebda proċess demokratiku bejn is-snin 1919 u 1920 wara kollox matul dan il-perjodu kienet il-President għal kull skop l-unika mara President sissa fl-istorja Amerikana. L-aħjar tislijiet Asaf Benjamini? Tnejn Asaf Benjamin? Et neħmes l-entrata rilevanti mill-Wikipedia, e.wikipedia.org. L-entrata hija bl-Ebrajk, l-ewwel lingwa tiegħi, imma jinċert li tista' ssiba kważi fi kwalunkwe lingwa dawn taħt m litra li bat lil bipolari dak li interessa lil dawk b'disturbi tal bordata depressjoni, ansjeta u depressjoni manijaka. Asaf Benjamin Asaf 107 u disajn 1254 at jahu ko il. Lil. Bipolarit at manja depression ko il. 2-12 settembru fil-minus 4-18 pm. Bix bipolari, dak li interessa lil disturbi tal-bordata, depressioni, ansietà o depressioni maniaca? Sugget, problema tal-monitorace ta droga? Eżi signora signori? Io asaf beniamini, ta' 49 sena, neix fa protetta al persuni b'diffikultà tal dell'Associazione Reot v fil-qafas ta' al persuni b'sfidi mentali fil-comunità li topera basket ta' riabilitazione fisem il ministeru tas-Saħħa? jinniħu medicini psikjatriċi u f'dawn l aħħar snin ħarġet realta insopportabli li fija psikjatri fi ċentri tas saħħa mentali waqfu jimmonitorjaw il-medicini psikjatriċi naf li dan se jinstema xaħġa assurda, iżda sfortunatament dinija realta li niltaqa' ma' darba u darba. Imma peress li nejx bitħul baxx ħafna għallu għant ta' dizabilta mill-Istitut Nazjonali tal-Assigurazzjoni, immur għant it-tobba privatament u għan possibli għalija. Imma l-lum memx oħra, peress li lanqas il-psikjatri fl-istazzjonijiet tas-saħħa mentali ma domx indirizzalija għal żewġ raġunijiet. Waħda, approċ problematiku għal kura kull meta tasal fl-istazzjon, min i mentalment jiġu trattati awtomatikament bħala nies li huma wkoll mentalment indeboliti xi ħaġa li twassal għal noqqas totali ta' smih min tat-tobba. Mill-mument li kont nasal l-istazzjon, it-tobba kienu jibdew mill-premessa li jkunu jafu eżatx problemi mbagħad minn ma jsiru jafuni lanqas xi familjarità superfiċjali jew minima. Dan ir-riżulta għal darba wara l-oħra fi prattiċi ta' trattament mhux korretti applikati li li u kollin innuqqas ta' li nikkopera mal attitudni dispreġġattiva li ġiet U aktar minn anke f'każijiet fejn l-istaff tal-klinika jew it-tobba kienu jafuni, it-trattament xorta ma li ma waqafx kull possibilità ta' kura jew għajnuna u ġlid bla tarf ma istaff li suppost niċtieq tħalli l-istess traċċar suppost sabiex jipprevjenu lilhom infushom minn aktar ħsara u diqa mentali bla taħt l-iskuża ta' għajnuna jew trattament Naf li dinija ġeneralizzazzjoni imma xtista tagħmel din hija realtà. Nixtieq tħalli l-istess traċċar suppost sabiex jipprevjenu lilhom infushom minn aktar ħsara u diqa mentali bla taħt l-iskuża ta' jew trattament. Naf li dinija ġeneralizzazzjoni imma xtista tagħmel din realtà tnejn kundizzjoni ta' saħħa fizika kmini fil-minus 1908 u disajn kell incident ta' xol fil-Lukanda larom, f'Ġerusalem fejn ħdim ta' kizmin għal-madwar tletxur bħala parti minn proġett tal-organizzazzjoni għal-vin Israel u minn dakinar għandi sviluppat sensila ta' problemi fiziċi li l-Istitut Nazjonali tal-Assigurazzjoni ma' jirrikonoxi lebda wahda minnom. Barra minnek, bħalissa mem lebda entita' oħra jew uffiċu tal-gvern li jirrikonoxi din il-ħsara. Minn dak l-incident il-kundizzjoni ti marret tal bil-mot, izda kontinuament u konsistenti, u llum wasalt f-situazzjoni fejn anke l-wasla fiżika fl-istazzjonijiet tas-saħħa mentali hija kustjoni diffiċli u dejjem aktar problematika għalija. Font tal-Assigurazzjoni tas-Saħħa Ġenerali li membru ti u anke l-Ministeru tas-Saħħa sostnew li m'għandhom lebda soluzzjoni għal din is-situazzjoni u li m'għandhomx servizz ta' psikjatra li jahdem id-dar fl-aħħar xuri provajt insib soluzzjoni b'mod kemm xejn differenti billi mmur għand farmakologu. Iżda r-riżulta li l-farmakologu li żur seta' biss jgħin u li peress li mhuwiex psikjatra ma kellu ebda ħila jgħin irranġa l-mediċini psikjatriċi li qed nieħu. Barra minnek, der ċar għalija li minħabba n-numru zaħir ta' tobba li jitratta' u il al f'dan il-qasam, għalfini ta' għal fil-metropoli kolla ta' Ġerusalem u l-madwarem b snejn tobba f'dan il-qasam, it il tabib fil-klinika tijaw izaret fil-medicina publika u tabiba uħra li tista' tintlaħak privatament, meta kull zjara tiswa diversi mijiet ta' xikels li mumiċan għandi kull hilan ħallasom, u ma nafx ta' millishu koll id-darm. U għarraġunijiet ovvijin minix niktepaw leħen. Ismijiet ta' dawn it tobba jew l-ismijiet tal-istituzzjonijiet mediċi fejn jaħdmu għalhekk il-monitoraġġ farmakoloġiku mhuwiex possibbli fil realtà tal-lum. Kif tafu, hemm ukoll subqasam fil-farmakoloġija msejjaħ farmakoloġija psikjatrika. U fil-qosor dawn it ċirkostanzi waslu lil persuna fis sitwazzjoni tiegħi li teħtieġ is-servizzi ta' psikjatra li taħdem id-dar għal triq bla waqfin sħiħa u minkejja l ħtijġa urġenti li timmonitorja l-mediċini li qed bħalissa minix offrut l-ebda waħda soluzzjoni raġonevoli. Għandini rimarka li tabilħa em psikjatra fl-ambjent tal-kura tas saħħa mentali tal komunità ma dan kollu, u ma b jibsa jirrifjutaw li ħallu għatuqot fid-dar tijaj ħaġa li seta tissolvi l-problema għallin as temporanjament. Dan ir-rifjut inata eżatt ek u bla ebda raġuni, u furja tan differenza sħiħa għal kundizzjoni tijaj u għal fat li n ta' follow-up fuq il-medikazzjoni jista saħan sitra jiperikola ħajti. ċorta wahda, et infittex soluzzjoni għandek idea għal soluzzjoni li xorta tista tinstab f'din is situazzjoni Tizliet? Asaf Benjamin? Mija u il-Kosta Entratura afla terba? Kirijat menakem? Ġerusalem? Izrael, kodiċi zip 9662592. in numri ta' telefon tijaj fid-dar minus 972 minus 2 minus mobli minus disamijat minus 58 minus sitta seba tminja il-numru talit tijaj, 029547403. 2, l-indirizzi tal-posta elektronika tijaj, 029547403 at walla, tiju, il. U, asb 783 at gmail, tom u għassaf 1974 19, għat jahu kowil. U għaz benjamini at jendesh kom. U għassaf 002 world kom. U għassaf għat proton mail kom. U benjamini at jendesh kom. U għassaf benjamini 163 ċom. Tlita l-ambjent terapeutiku li fiħ. Assoċjazzjoni Reut Hostel Avivit. A t-sitta. Kirjat menakem. Ġerusalem. Izrael kodiċi zip 965016. in numri ta' telefon fl tal hostel 972 2 6432551 U 972 2 6 l indirizz elektroniku tal hostel avivit sitta għad baraknet il. Il-ħaddim soċjali tal-hostel li jaħdem bħala housekeeper fl-appartament għaj Sara Stora minus 972 minus 55 minus 669370. Il-psikjatra mit-tim tal-hostel Dorkatja Levin. Erba, it-tabib tal-familja li etniġi monitorjat miaw. Dor Brendan Stewart. Servizzi tas-saħħa klalit il-klinika tal-promenede.

I un taħt il-bidu tajtra li etni bat f'diversi postijiet. Lil? suġġett Pariri Ġurnalistiċi. Eżis Senjura Senjuri? Fil-minus 2007 naqat fil-ġlida tal-persuni b'dizabilita' fl-Izrael u mil-minus 1.0 tal ulju 2018 illi namel dan bħala parti mill-moviment na tagwer li naqat miaw fil-moviment natikber nipruvaw nipromovu drittijiet tal-persuni b'dizabilta trasparenti jenis bħali li batu minn dizabilta u problemi ta' taħħa gravi li ma jidruġ b'mod mod minn barra li tikkawza diskriminazzjoni fil-rigward ta' persuni b'dizabilta oħra u koll se nirrimarka li s fl-avvanz tal-ġlida kienu estremament limitati, u anke l-lum, et nikteb dan il-klim nar il-ħamis, 16 ta' ġunju 2022, id-diversi autoritajiet fl-istat ta' Izrael ma' jikkoperawx xmana, u ma' jamlu xejn hlifti referina l u l-ura minn wieħed għal-liħor wara li ħafna appelli l media Izraeljana u artikli publikati fija, fxiuħut minnom parteċipa u koll il-kittib ta' din litra, ma' jnux xsib li niprofa korsi ta' azzjoni, appelli l-medja barranija barra l-istat ta' Izrael, f'tentattiv li jinstabu ġurnalisti minn parti differenti ta' dinja li juru interess fis suġġett Alek, nishtiq nistaqsik, għandek xidea dwar il-modi kif dan jsir. Jis Tizliet? Asaf Benjamin. Fawn taħt għawn xi ta' spiegazzjoni dwar il-moviment soċjali li naqat fil-minus 1.0 tal-2018 kif deheru fl-istampa. Tetjana Kadutkin, ċittadina ordinarja, id-deċidiet li tistabbilixxi l-moviment nad-gvern li l lil -ja dawk li jissejjaħ id dizabli trasparenti. Sissa, madwar 500 persuna minn madwar il-pajjiż inaqdu mal-moviment taħħa. F'intervista ma' Oman ta' Kannel Seba, titkellem dwar il-proġett u dawk il-persuni b'diżabilità li ma' jieċivu xajnuna xirqa u suffiċjenti mill aġenziji rilevanti, sempliciment għax huma trasparenti. Skonti, il-popolazzjoni b'disabilità tista' tinqasam f'żewġ gruppi, b'disabilità b'siġu tar-roti u b'disabilità minar siġu tar-roti ija tiddefinixi t-tini grupp bħala trasparent disablet għalix skonti ma jieċivux l-istess servizzi bħal persuni b'disabilta b'sġijiet tar-roti, minkejja li huma definiti li għandhom 75-100% disabilita. Dawn in nies tispiega ma jistawx xie wahedom u għandhom bżon lajnuna ta' servizzi addizjonali li huma titolati għal jom persuni b'disabilta b'sġijiet tar-roti. Per eżempju, il-persuni b'dizabilita' trasparenti jirċivu għall anke ta' diżabilità baxa mill-assigurazzjoni nazjonali ma jirċivu xċerti supplementi bħal għall għal-servizzi speċjali, għall anke għal-kumpanija, għall anke għal-mobilita u jirċivu kol għall anke aktar baxa mill-Ministeru ta' Djar. Skonti riċerka li saret minn Kaduxkin, dawn il-persuni b'dizabilita' trasparenti huma bil-ġuħal ħobs minn kejja tentattiv li sostnu li fl-Izrael tal-minus 2016 bil ħobs. Il-riċerka li għamlet koll irrata rata suicidju fostu mija -ja Fil-moviment li waqfet taħdem biex tpoġġi lil dawk b'disabilità trasparenti fil-listi ta' stennija għall-akkomodazzjoni pubblika. Dan skonti normalment ma jitħlux f'dawn il-listi minkejja li suppost u ma li Tamel ta mhux ħażin laqat mal-membri tal-Knesset u anke tipparteċipa f'laqat u diskussjonijiet ta' kumitati rilevanti fil-Knesset iżda skonti dawk li kapaċi jgħinu ma u dawk li jisimaw huma fl-oppożizzjoni u għalhekk ma jistawx. Ajnuna? Issa tappella li l-aktar u aktar persuni b'diżabilità trasparenti biex jinaqdu maħħa biex jikkun tatjawa għalli tkun tista' tgħinhom. Fl-istima tagħha jekk is-sitwazzjoni tkompliki fin illum mhux se jkun hemm ħarba minn dimostrazzjoni minn persuni b'dizabilità li se jitolbu drittijiet tagħhom u l-kundizzjonijiet bażiċi għall-għajxin tagħhom ġiet tista' tikkuntatja lid-direttur tal-Moviment in Gaber is-Sinjura Tatjana Kaduċkin mill ħat sal-Ħamis bejn il-11 008-20 ħin tal-Iżrael ħlif għal vaganzi lut u l-vaganzi varji tal israel In-numri tat-telefon li tista' tuża biex tikkuntatja. Tagħha 97253708001. U disa mija u 972 minus 3, -5 -3 -4 -6 -4 -4 għawn taħt il-bidu tajtra li etni bat f'diversi postijiet. Lil. Suġġett idea tal-iskripts. Ezi s-senjura senjuri. Jink tibtit minus disa stejjer fit-tizzi li u qed fittex websites li għamlu speċi ta' kompetizzjoni bejn utenti li joffru dejat għall-industrija tal films jew ta' televizjoni li għal-jom jistaw jiġu sottomessi stejjer bħal dawn. Taf websites bħal dawn. Tizliet. Asaf Benjamin. Storja numru waħda temperaturi fatali. Is-sena hija -e 2070. Il-kriżi tal-klima fl-istat ta' izrael u fid-dinja kollha qed tintensifika kollu, l-umanità rnexxielha telep problemi bħall-iskarsetza tal-ilma permezz ta' mezzi teknoloġiċi u ssib mod kif anke sostni l-agrikoltura taħt dawn il-kundizzjonijiet. Is-sena kollha t-temperatura fl-istat ta' Izrael, il pajjiż kollu, titla' l-90 grad Celsius wara nofsinar u um madwar 70 grad Celsius bil-lejl, frejal ta' din, in-nis ma' jistawx jeżistu minn tamir protettiv speċjali minajru persuna tkun fil-fat ikkundannata għal-mewt. Iżda dan huwa ta' xientifiku sofistikat u għali u fl-istat ta' Izrael et jizviluppa dibattitu publiku li jitratta l-kwistjoni tal ma gruppi għandhom jitħallew jew li għadċess għal dan it-tamir, senis li wet u reati u għamlu l-soċieta, għandhom u koll id-dritt li jużawa. L-istat għandu jiffinanzjat t-tamir għali u li salva l-ħajja għal kullħat jew għandu bil-liġi minn se jirċivih u min le u mem lebda tamir alternativ għal dan il-għan minn tentativi bla minn biex jizviluppawħ u xini l-attitudni ta' sistema legali lejn dawk li previenu l persuna oħra mill-li ta' ċessa tamir protettiv b'mod involontarju jew malizzjus. U jekk l-istat ta' Izrael jassisti din il-kwistjoni lil l-pajizi ta' t d dinja fejn it-tamir ikunni jess jew jahdem ħazin li kawza mortalità tal-massa, jew minħabba l-prezzo li l-istat ta' Izrael u obbligat li jiprovdi din il-protezzjoni l ewwel net li ċittadini tijaw stess irrispettivament mill affiljazzjoni politika jew ideoloġika tagħhom. U kif il-medja, radio, televiżjoni, u hemm dilemmi oħra relatati mal-istess tamir protettiv f'xi fabbriki li jiproduċuħ, jużaw zejt prodott minn annimali mhux koser li huwa parti essenzjali mill-proċess ta' produzzjoni li minajru l-prodott finali ma jistax jinkiseb. Il-kap rabbini ma jippermettux l-użu ta' dan it-tamir għal raġunijiet ħalakiċi, u għalhekk il-pubbliku reliġjuż ultra ortodossa b'mod kif jipproduċi l-istess tamir protettiv bl-użu ta' żejt prodott minn annimali koser biss li jagħmel il-proċess kollu ta' produzzjoni ferm aktar F'din is-sitwazzjoni jinqalgħu tensjonijiet bejn il-pubbliku sekolari li sostni li mhux lest jiffinanzja l-ispejjeż żejda tal-produzzjoni u ul l-pubbliku ultraortodoss li sostni li peress li l-Istat ta' Iżrael huwa l-Istat tal-poplu ludi u sabiex jiġi preservat il-karattru ludi tal-Istat il-pubbliku kollu għandu jipparteċipa f'dawn l-ispejjeż żejda. Il-ħtieġa li dawk l-intraprizi speċjali jiġu finanzjati tqumu wkoll fid-diversi sistemi elettorali fost dibattiti arsa, passjonat ħafna u bla bejn id-diversi partiti naturalment, u kol fost il-musulmani fid dinja U hemm ukoll konsegwenzi ġeopolitiċi, parti konsiderevoli tal-Musulmani fl europa li sadat tant saru l-maġġoranza fil-kontinent isostnu l-fabriki tagħhom bl spejjeż kollha. Il-popolazzjonijiet Kristjani jirrifjutaw li jobdu, u bħala riżultat aħna naraw konflitti bla waqfin liżers u fi gwerer reliġjużi attwali is-sitwazzjoni fil-kontinent tilħaq kaos totali u l-intervent tal-poteri biss jagrava s-sitwazzjoni minħabba l-interessi konfliġenti meta kull qawwa tintervjeni biex tassistina ħohra fil-ġdid. L-Istat ta' Izrael ma jindaħalx f'dak li qed jiġri ma' dan kollu, is-servizzi tas-sigurtà fl-Istat ta' Izrael fl huma mħasba ħafna dwar dan minħabba l prossimita relattiva ta', ta uħut miż-żoni fejn qed iseħħu l-battalji fl-istess Unjoni Ewropea li ma baqgħetx tiffunzjona fuq livell ċivili fi kwalunkwe aspett u saret arena ta' ġlid blatar fl fli fih ħafna vittmi fl-Izrael isiru ħafna sforzi biex jisalvaw popolazzjonijiet lut miż zoni tal-battalja u jenu għom jemigraw lejn l-Izrael madan kollu minħabba rizorsi gbar li l-istat ta' Izrael innifsu u għasfurza ħallas għal produzzjoni ta' tamir protettiv jibqa baġit zaħir ħafna għas servizzi ta' sigurta li jitrattaw dawn l-attivitajiet. Il-ħaddima tal-industri ta' difiza jmorru għal dimostrazzjonijiet gbar, waqfu protesta publika kbira li d-duma l-ħafna snin u ma jemnux li l-istat ta' Izrael għax memx bizzejed baġitz għall-operazzjonijiet ta' salvataċ. Dawn il-protesti ma jirnexxux u skont id-dimostranti diversi gvernijiet Iżraeljani juru ndifferenza sħiħa lejhom. Jiddispjaċihom u fid-dawl ta' din is-sitwazzjoni insupportabbli li fiha l-operazzjonijiet ta' salvataġġ ma jistawx jiġu finanzjati, is-servizzi ta' sigurtà Iżraeljani qed jippruvaw kontinuament isibu modi innovattivi u kreattivi biex jisalvaw l lut speciali, l li nqabdu fiż-żoni tal-battalja fl-Ewropa mdemmija, tentattiv biex jiġbru fondi permezz ta' addit speċjali, kif ukoll l-appell iż li fl-oqsma ta' teknoloġija flassa għal idejat innovativi u kreattivi għal dawn l operazzjonijiet ta' salvataċ. Dawn il-protesti ma' jirnexxux u skont id-dimostranti diversi gvernijiet Iżraeljani juru differenzas sħiħa lejhom jiddispjaċjom u fid-dawl ta' din is-sitwazzjoni insupportabbli li fija l-operazzjonijiet ta' salvataġġ ma jistgħux jiġu finanzjati, is-servizzi ta' sigurta Iżraeljani qed jippruvaw kontinuament isibu modi innovattivi u kreattivi biex jisalvaw l lut l nqabdu fiż-żoni tal-battalja fl europa mdemmija, tentattiv biex jiġbru fondi permezz ta' dit speċjali. Kif ukoll appell li żażaħ li għandhom marfin fl ta' tat-teknoloġija flassa għal idejat innovattivi u kreattivi għal dawn l-operazzjonijiet ta' salvataġġ. Dawn il-protesti ma jenexux u skont id-dimostranti diversi gvernijiet Izraeljani juru n-differenza sħiħa lejom. Jiddispjaċijom u fid-dawl ta' din is-sitwazzjoni insupportabli li fija l-operazzjonijiet ta' salvataġġ ma jistawx jiġu finanzjati, is servizzi ta' sigurta' Izraeljani qed jipruvaw kontinuament isibu modi innovattivi u kreattivi biex jisalvaw l lut l nqabdu fiż-żoni tal-battalja fl europa mdemmija, tentattiv biex jiġbru fondi permezz ta' dit speċjali kif ukoll appelli iż li għandhom marfin fl osma ta' teknoloġija fl-assa għal idejat innovativi u kreativi għal dawn l-għli. Operazzjoniet ta' tal Storja numru 2 razzet tal-insettin. Fl-industriji militari mad-dinja kollha qed jiġi sviluppat tibġdit ta' arma, insetti elettroniċi li tajru li huma kontrollati mill-bot minn computers iċċipep installati f'dan l-insetċ huma kienu ma programmati biex joqodu fuq mira speċifika, jiġifieri soldati mill-armata tal-adu u jinjettawom velenu fatali li jikkawża l-mewt fi 50 sekondi. Immedjatament wara jopera mekkanizmu ta' autodistruzzjoni li fih l-insett elettroniku fil-fat jieret li nnifsu permezz permetz ta' spruzjoni kontrollata. Diversi pajjiżi qed jiżviluppaw din l-arma bil-moħbi meta l-veloċità li bija jopera l insett ta' mela diffiċli ħafna biex tinstab meta l-azzjonijiet kollha tiegħu is settlement fuq il-vitma, l-injezzjoni awtomatika tal-velenu kif ukoll l-isplużjoni kontrollata jdumu biss ftit minn 10 ta' sekonda. Iżda xi wħud mis-servizzi sigriti ta' wħud mill-pajjiżi tad-dinja jirnexxielhom jiskopru l-eżistenza ta' dawn is-sistemi f'pajjiżi edewwa b'xi ħaġa li wkoll tinżamm f'segretezza assoluta is servizzi ta' sigurta fl-istat ta' Izrael jiddeċidu li jinaqdu ma' din il-gmoda, iżda jagħmlu xi li hija unika għall iżrael li ma teżisti fl-ebda pajjiż ieħor. Madwar id-dinja kollha, il-faċilitajiet fejn jiġu prodotti dawn l-insetti elettroniċi u mażar ħafna, u l-akbar minnhom jilħu l-iktar ftit metri kubi għal kull faċilità, u għal raġunijiet ta' eżempju, fil-kamra tal eixin ta' dar normali hemm filt mill-inqas diversi mijiet ta' faċilitajiet bħal dawn iżda fl-istat ta' Izrael et isseħ realta differenti u waħda ħafna aktar skandaluża et jimbnew faċilitajiet enormi f'żoni kbar li ovvjament minħabba s-segretezza tagħhom ħadd ma jafx qed isir verament magħhom iċ-ċittadini ta' Izrael jibqaw bla saħħa minħabba żoni estensivi allokati għal dawk il-faċilitajiet ta' produzzjoni kollha li ovjament ov mhumiex meħtieġa, dawn l-tinsetti elettronici żgur liġu prodotti f'żoni zero zar, u infinitament żgħar m'hemmx lok għal bżonnijiet ċivili essenzjali bħal sptarijiet, kindergartens, skejjelg u fil-fatt kollha l-ekonomija Iżraeljana hija skjava għall-benefiċċju ta' dawn is Facilitajiet. Dani al mefruxa, ma dan i wassal għal protesti publiċi mifruxa, madankollu kollu, u mamrazna bit ila bluzu ta' violenza severa minnaħat għal tal pulizija F'din ir-realtà, il il-protesti publiċi u koll jeskalaw u jisiru dejjem aktar diffiċli u violenti, u jinkludu aktar u aktar kazi ta' sparar dirett mill-forzi tas sigurtà. Minħabba fekk, l-Istat ta' Izrael jinqabat fi gwerra ċivili reali li tkaxkar fiħu koll il-pajizi l-oħra kollha tar-reġjun li twassal għal erda, erda u sterminazzjoni fuq skala kbira is-sidin tal kumpanijil gbar tal proprietà immobli li li l-om imorru l-profitti finanzjarji kollha mill-operat tal-facilitajiet li uħut minnom saħan saru speċi tam siħba sigriti u ma konxi sew tal attività eċessiva li s-seħfijom i kompru jamlu jikkoperaw mal-gvern anke f'dan l-istadju tal-gwerra ċivili u dejjem jipreferu l-profit finanzjarju enormi taħħom fuq il-proprieta taħħom u kol il-ħajja taħħafna eluf li mutu f'din il-gwerra. Storja numru 3 Agenti tal-Korea ta' fuq. Kif tafu fl-armata tal-Korea ta' Fuq tal ta fu emmunita' militari i battivitajiet skandalużi msejħa singularità il-pjaċir. Il-ħakkim tal-Korea ta' fuq jiddeċidi dwar l-attività malizzjuża tal-aġenti tal-Korea ta' fuq li se joperaw fil-pajjiżi tad-dinja u jippruvaw idaħlu nisa żgħażagħ minn pajjiżi differenti u jġibuhom il-Korea ta' fuq b'mezzi qarrieqa il-maġġoranza ta' dawn l-aġenti joperaw b-metodi sofistikati u ma jinqabdux ma dan kollu stejjer dwar dawn l-aġenti u l-metodi ta' tħaddim taħħom et jibdew jiġu publikati fl-istampa dinija. għall ewwel il-publiku fil diversi pajjiżi ma jemmix li stejjer tal-orrur li jiġu publikati u kull metz tal-medja li jippublika artikli dwar is-suġġett u għautomatikament suspettat li jagħmel dan biex jipprova jikseb klassifikazzjonijiet addizzjonali u xejn aktar ma dan kollu fin numru ta' kazijiet u l tal-Korea ta' fuq jinqabdu f'diversi partijiet ta' dinja u jiġu kundannati għal sentenzi twal ta' ħabs u f'ċerti kazi saħan sitra jiġu eżegwiti u dan fl-istess ħin l-istejjer tal-biza li kompru jiġu publikati, il-gvernijiet ta' dinja jiġu sforzati u kol wara protesti mifruxa minn ta' tan-nisa fil-pajjiżi varji biex jammettu l-ezistenza tal-problema u jibdew jissiltu maħħa. Fl-istess ħin, mux fil-każijiet kollha l aġenti jinqabdu u fħafna reġjuni ta' dinja jonqsu mill-li l-ħtif. L-atmosfera pubblika hija diffiċli u um mċajpra f'il-dinja kollha, u um man sanzjonijiet ekonomiċi severi u pjuttost aggressivi fuq il-Korea ta' fuq, madankollu minħabba l-armi nukleari li lebda pajis ma jippossjedi wara diversi snin, zewċa ġenti tal koreja ta' fuq jaslu fl-Izrael u f'xi stadju tal-attivitajiet tagħhom jinqabdu mix xinbet u medjatament hemm protesta pubblika mifruxa li titlob l-eżekuzzjoni tagħhom kif isir f'ħafna pajjiżi oħra. Madankollu, dan ma jseħx iż-żewġ aġenti huma ta' bilħaq taħt proċess u misjuba ħatja ta' reati serji tal-liwet u traffikar tal-bnedmin u jiċivu sentenza ta' omor il-ħabs madan kollu l orti Suprema fl-Istat ta' Izrael tirrifjuta li tikkundannahom għal-mewt. Bek, Izrael ma jiddejjaqx mit-teddit tal koreja ta' fuq, għax Izrael ma jħilx immedjatament li żewġ kundannati jibda gwerra nukleari li teqret id-dinja kollha. Bek, l-Istat ta' izrael jikseb titjib konsiderevoli fil-pożizzjoni tiegħu fl-opinjoni pubblika internazzjonali. Fl-istess ħin, l-eżistenza kontinwa tal-fenomenu u l-impossibilta tal li d-dinja tneħħiħ mill eru iwaslu għall ansjeta kbira u realtà insupportabli li fija n-nisa madwar id-dinja kollha jibżaw f'kull moment li se maħtufa. Organizzazzjoniet tal-intelligent madwar id-dinja u tip ta' tender internazzjonali li fija jiġu offruti premijiet finanzjarji għolin li l-kull min nesċilu jisib modi kreativi biex il-fenomenu tal-ħtif. Et jizviluppaw tip ta' konkorsi li fijom jipparteċipa personal tal-intelligent kemm minn madwar id-dinja u kull sena si ċerimonja sigrita fejn jinataw il-premijiet. Ir-rebbiħa jiffirmaw formoli ta', ta, ta konfidenzjalità bi klassifikazzjoni għolja ħafna u dan f'nofs il-gwerra tal-agenti li għetti zviluppa mad-dinja kolla. Storja numru 4 mewġ tal-kanċer. Grupp żgħir ta' xjenzati minn pajjiżi differenti fid-dinja qed jiżviluppaw trattament innovattiv li jfejjaq kull tip ta' kanċer it trattament jitwetta fl ewwel stadju fuq l-identifikazzjoni tal-impronta tal-host kejkna li ma tistax tiġi distinta mill-widna tal-bnidem tal-flus tal dem fil-ġisem tal-pazjent identifikazzjoni li hija possibbli anke minn distanza ta' eluf ta' kilometri u bapparati li jafu kif jidentifikaw dawn list istqarijiet tal-host fil-waqt li njoraw mewġ tal-host li ġej minn ħafna sorsi oħra bħal storbju ta' karozzi, storbju ta' xandir bil radju jew televiziv. Konverzazzjoni normali bejnin. Nis eċ wara li l-apparat jara fl-istampar tal-ħos min ta-dem tal pazjent jaf skont il-karatteristiċi uniċi tijaw li identifika tip ta' kanċer li etibati minnu l u 50 sekondi Iżda Izdajja teknoloġija sigrita li miex ċessibli għal pubbliku ġenerali li ma jaffxejn dwar l-ezistenza taħħa? Din it teknoloġija hija ċessibli għal numru limitat ħafna ta' mexxeja dinin bħal biljonari u l-akbar kapitalisti, il-President tal-Istati Uniti jew il-President tal-Russja. Aġent tal-Mossad Izraeljan u morda terminalment bil-kanċer u meta t-tobba jinformaw, li fadal bis sitxur biex jiex jattiva l-ħiliet uniċi tijaw u lu jiskopri l-ezistenza tal-metodu uniku ta' fejqan u r-raġel jaqsam dan ma Tobba li għall ewwel ma jemnux jitrattawħ b'disprezz u jiddijan jostiħ ta' mart u jitlef il-kuntat ma' realtà Iżda r-raġel ma jamilx sara l-ambjent u mux perikolus, għalek ma jdaħlux bil-forza fi sptar psikjatriku u jiddeċidu li ħallih għal riħ fid-daw tal-fat li jatfadal minn min twil xieq xorta wahda. Il-raġel tal-mossat li jaqbes i trattament sigrit u għaw kol sfaċċatament mistħir minn sħabu fil komunità tal-intelligenza u sempliciment jgħidulu biex tijqa fi bla sens. Il-raġel jiddeċidi f biex isalva ħajtu jikkuntatja direttament li l-izviluppaturi ta' trattament innovattif u jirnexilu fil-waqt li wetta reat kriminali serju jixħimom sa biex ikun jista jirċivi min trattament mediku li għandu bżon. Il-kundizzjoni tiegħu qed ma malajr, xi ħaġa li tintlaqab sorpriża sħiħa fost in-nies kolla ta' madwaru, u dan seħ fl-istess ħin li ġiżvelat lazz serju ta' t li seħ. Meta l-Pulizija tal-Iżrael tibda tinvestiga l-kas, aktar u aktar nies fis-sistema jibdew jissostnu li ma tistax kun sempliċi konċidenzawn, u li jriti kunem konnessjoni bejn it-tnejn. Ir-raġel mil-mossat li kellu l-kanċer rkupra mit-trattament innovattiv it-tijħet għal bosta investigazzjonijiet u um mqanqal mit-titjib sinifikanti f-saħtu, iddeċidew li jinvestigawh aktar u aktar intensiv, u f'xi ħin jow l-investigazzjoni, u wassal l investigaturi għal metodi li uża biex jikseb it-trattament li rċiva. L-investigaturi u um ma konvinti f'dan l-istadju li mem lebda raġuni f'dawn ċirkostanzi biex jitkomplew l investigazzjoniet u jinħeles is sujġet immedjatament. Fl-istess ħin jiddeċidu, għal raġunijiet ideoloġiċi, li jizvelaw il-metodu ta' trattament innovattiv u jħalluh li l-istampa? Ir-raġel mill-mossat li kellu l-kanċer u rkupra kupra mi trattament innovattiv it-tiħet għal-bosta investigazzjonijiet, um la' mit-titjib sinifikanti saħtu id-deċidew li investigawħ aktar u aktar intensiv u f-xiħin jawiħor wa investigazzjoni wassal il li l-investigaturi lejn il-metodi li uża biex jiksep it-trattament li rċiva. L-investigaturi huma konvinti f'dan l-istadju li memm lebda raġuni f'dawn iċ-ċirkostanzi biex jitkomplew l-investigazzjoniet u jinħeles is suġġett immedjatament. Fl-istess ħin jiddeċidu, għal raġunijiet ideoloġiċi, li jizvelaw il-metodu ta' trattament innovattiv u jħalluh li l-istampa. Ir-raġel mill-mossat li kellu l-kanċer u rkupra mit-trattament innovattiv ittieħed għal bosta investigazzjonijiet um an la sinifikanti f'saħtu, id-deċidew li investigawh aktar u aktar intensiv u fxieħin jew ieħor investigazzjoni li wassal lill l-investigaturi għal metodi li juża biex iksep it-trattament li rċiva. L-investigaturi huma konvinti f'dan l-istadju li mem lebda raġuni f'dawn iċ-ċirkostanzi biex jitkomplew l-investigazzjonijiet u jinħeles s suġġett immedjatament. Fl-istess ħin jiddeċidu, għal raġunijiet ideoloġiċi, li jizvelaw il-metodu ta' trattament innovattiv u jħalluh l-istampa għall ewwel ħatma jemmen l istorja iżda bil-prezentazzjoni ta' aktar u aktar provi tal eżistenza ta' teknoloġija innovattiva tal-fejqan, l-immaġni publika taħħat imbidel fi zmin ftit snin u tirċivi leġittimita. Madankollu, kollu, minn kejja leġittimita publika wisa, tal-Mossad, kif ukoll investigaturi tiegħu jiġu arrestati u mqeda taħt ġuri għal sensila ta' akkużi bħal kisba ta' xi mod fraudolenti taħt ċirkustanzi aggravanti, ksur tad tal kunfidenzjalità ta' dawk li għandhom kariga, u aktar il pubbliku jitlob il-ħelsin tal-akkużati u jisiru bosta dimostrazzjonijiet bappoċa li jom. Iżda xejn ma u l-Qorti Suprema fl-Istat ta' Izrael tibat li l-akkużat għal sentenzi twal ta' ħabs fil-waqt li tinjora kompletament ħafna ċirkostanzi mitiganti, inkluza l-ħtijġa li tizvela t-teknoloġija speċjali ta' fejqan sabiex biex l-ħajjiet. fl ħar il-rizultat u waskura, il-teknoloġija unika ta' fejqan ma diċ sigrita, izda tibqa ċessibli għal minħabba l-prezz astronomiku ta' 80 miljon dollaru barra minnek l-istess nis li ħarġuwa l aġent tal-Mossat u l-interrogaturi tijaw jibqaw l-ħabs għal-ħajjitom kolla u l-orti tinsisti li segwi li liġi xfaqaw nu tinsisti li l-akkużati jibqaw l-ħabs minn li wetqu u ovvjament iċ-ċirkustanzi attenuanti tan sinifikanti li salva ħajja mandom lebda valur fajnejn li mħalfin fl-istat ta' Izrael. Storja numru 5 il-mewt tal-professur. Grupp ta' riċerkaturi tal-moħ Israeli u Amerikani jaħdmu f'kollaborazzjoni, flectures, konferenzi xjentifiċi konġunti u anke jaħdmu fi fil fl-Izrael u l-Istati Uniti f'dipartimenti fejn jitrattaw pazjenti b'mart neurologiku, Parkinson's, Alzheimer, sklerozi multipla, ecc. Ir-riċerkaturi Izraeljani jiksbu kisbiet xjentifiċi bla precedent fir-riċerka tiegħu li tqanqal sentimenti qawwija ta' ajra f'wieħed mill-kollegi Amerikani tiegħu u t-tabib Izraeljan ma jafbiha xejn u għal kem lejra tat tabib Amerikan ma lajt imbidel f'mibeda reali lejn l-Izraeljani tijaw. Kollega, dan tal axar ma jistax ikun jaf dwar l-lura f'dan l-istadju meta mem lebda sinjal ta' dan fil-realta u l-affarijiet għaddejjin fil-wicċ soltu Il-professur Amerikan jiddeċidi li jivvendika l-kollega tijaw Izraeljan b'moċċokkanti, jiġi l-Izrael, supposti iżur wieħed mill-pazjenti tat-tabib Izraeljan, raġel li bati minn marda neurologika serja, zazuh minn qraba. L-istaff tal-isptar f'Izrael u għam għan għal sejjaħ ġest umanitarju u ħatma ma jimmaġina l li t-tabib Amerikani pjana fid dettal fid dawl tal-fiduċja kbira li għandu t-tabib anzjan u għaj jitħalla joqot wahdu fl-istess kamra mal pazjent tat-tabib Izraeljan. It-tabib Amerikani profittam mill-fiduċja kbira li natalu u johroċim azzajr li l-mizuri ta' sigurta tal-isptar naqsu mill-li jiskopru li bijom jaqta' li minnu l-pazjent tat-tabib Izraeljan jirċivi l-ossiġnu li jikkawza mewt 50 sekondi minħabba tabija kbira fl-isptarijiet fl-Izrael u kol minħabba l-fat li ħadd ma immaġina li din kienet l-intenzjoni vera tat-tabib Amerikan, il-każ huwa żvelat biss ftit wara u t-tim ta' infermiera li jiskopru l-borrur tinvolvi immedjatament il-pulizija li jiftħu investigazzjoni biss jumejn wara b'rizultat ta' ammont ta' xogħol li jagħmilha impossibbli li l incident jiġi trattat immedjatament minkejja severità tiegħu.

u kol minħabba l-fat li ħatma immaġina li din kienet l-intenzjoni vera tat tabib Amerikan, il-kas jiġi zvelat bistizzija wara, u t-tim ta' infermira li jiskopru l orrur involvi immedjatament il pulizija li jiftħu investigazzjoni bis jumejn wara b'riżultat ta' mont ta' xoll li għamela impossibli li l-inċident jiġi trattat immedjatament minkejja kejja tiegħu. Fl-investigazzjoni taħħa, il-Pulizija Izraeljana waslet għal konklużjoni li t-tabib Amerikan u għata bilħak l tal talat, madan kollu, il-periodu ta' li għadda sakem il-pulizija fl-Izrael bdit ta' ġiċi kienu mit tabib Amerikan li sadattant jirnexilu jahrab min Izrael u jirritorna d-dartija u fl-Stati Uniti u kol minħabba l-fat li ħatma immaġina li din kienet l-intenzjoni vera tat tabib Amerikan, il-kas jiġi zvelat bestizzijat wara u t-tim ta' infermiera li jiskopru l orrur involvi immedjatament il pulizija li jiftħu investigazzjoni bis jumejn wara b'riżultat ta' ammont ta' xoll li ja'mela impossibli li l-incident jiġi trattat immedjatament minn kejja

Il-każ jiġi żvelat biss ftit wara u t-tim ta' li jiskopru l-orrur involvi immedjatament lill-Pulizija li jiftħu investigazzjoni jmejn wara b'riżultat ta' ammont ta' xoll li jagħmelha impossibbli li l incident jiġi trattat immedjatament minkejja s-severità tagħha.

il-kas jiġi zvelat bis ftit wara u t-tim ta' li jiskopru l-orrur jinvolvi immedjatament li l-pulizija jift li jiftħu investigazzjoni jumejn bis wara prizultat ta' ammont ta' xoll li għamela impossibli li l-incident jiġi trattat immedjatament minn kejja s-severita taħħa. Fl-investigazzjoni taħħa, il-pulizija. Izraeljana waslet għal konklużjoni li t-tabib Amerikan u għata bilħak l tur tal madan kollu, il-periodu ta' żmien li għadda sa' il-pulizija fl-Izrael bditt ta' ġiċi kienu tajjeb mit tabib Amerikan li sa' tant jirnexilu jahrap minn Izrael u jirritorna d-dar fl stati Uniti. L-autoritajiet fl-Istat ta' Izrael jirrikorru lejn il-kontropartijiet Amerikani taħħom u jitolbu l-estradizjoni tar-raġel sabiex jiproċeduħ fl-Izrael għall-att serju tiaw. Iżda l-autoritajiet fl-Istati Uniti rifjutaw bisħiħ li jestradjuħ u jinsistu bisħih li l-proċess tijaw għandu jisir fl-Istati Uniti u mux fl-Izrael. Fl-Istati Uniti għaddej proċess legali korrott u inġust li fitmimu l-professur jieġi liberat minn kull akkuza serja u lanqas asjit fil-licenzja u jkompli kura pazjenti fl-Istati Uniti. Matul il-ġuri tijaw instema u koll allegazzjoniet antisemitiċi dwar il-vendetta ġustifikata tat-tabib Amerikan biex ek fuq il-lut il-kollegi tijaw fl-Izrael u marrabjati ħafna u għataw l-kuntat miegħu u fl-istess ħin qed uġlida u pubblika bilan li ġib l tal-professur Amerikan kriminali lejn Iżrael. Imma l-istat ta' Izrael jiddependi kif nafu fuq l-għajnuna Amerikana għalhekk u huma marbuta u l-possibiltajiet li jaġixxi huma limitati ħafna jekk xejn. F'tiċċur wara tmim tal-proċeduri legali fl-Istati Uniti, il-mara tal-professur Zazuħ Amerikan issi pil-katavru tiegħu jum wieħed fil-bitħa ta' darom, b'sinjali għawija ta' violenza fuq il-ġisem. I ovvjament immedjatament tikkuntatja l pulizija lokali u għaddejja investigazzjoni li tasal fit u ħadd m'għandu dwar l-identità tal-qattil. Investigazzjonijiet ukoll mis-servizzi tal-intelligenza Amerikani, is u l-FB ukoll jilħqu punt mort u jonqsu milli joħorġu lanqas bliżjed ħil dwar l-identità tal-qattil. Hafna mistoqsijiet għadhom bla tweġiba, dik ir-residenza tal-professur kienet protetta sew minn gradi elettriċi, sistema ta' identifikazzjoni intelligenti, minħabba li kien diffiċli ħafna anke għal qraba tiegħu jitħlu f'darhom allura l-qattila kif irnexxielhom jaslu sal-bitħa, ikaxkru l-professur hemm l ilu u aktar meta ħadd manduna lat fil-ħin reali. Kif tista' taħan sitra teżisti sitwazzjoni bħal din? U għaliex is u l-FBI sitra fetħu investigazzjoni jew involvew, Meta wieħed iqis li dan huwa każ kriminali privat u mhux kwistjoni li tikkonċerna sigurta nazzjonali tal-Iżrael jew tal-Istati Uniti? Kienu lex kompliċi Iżraeljani tiegħu dawk li ġabu l-mewt tiegħu fid dawl tar-rabja kbira tagħhom għat-tradiment tiegħu, l-att kriminali tiegħu, id-dikjarazzjonijiet antisemiti waqt il-pro essu segwenti tiġ, u anke birri, u l tal-pro ess legali korrot li fih kien liberat u jekk danu tassew il-kas għal ħadd fl-istat ta' Izrael ma jissuspettahom u lebda investigazzjoni tal-pulizija ma tinfetaħ kontrihom. Possibli li lek imsejħa investigazzjoni tasje u l fbi ma kiniċ investigazzjoni reali imma mossa fi stadji. U jekk dan kien tassew il-kas għal u l-FB saħan sitra kellom interess li jiprezentaw tali misrapprezentazzjoni. Jew hemm possibilta oħra, il-pazjent nartisisti li l-professur Amerikan għatel fil-fat ma kienx wieħed u kellu konnessjonijiet li ħadd fl-isptar ma kien jaf bihom. U dawk in-nies li ħadd ma jaf minn huma huma dawk li ddeċidew li jieħdu vendetta fuq il-professur Amerikan u joqtluħ. Tista' teżisti sitwazzjoni bħal din? Storja numru 6 is-sistema. Madwar id-dinja ħafna mwieti seħħu f'daqqa li l-oriġini jew il-kawża tagħhom ħadd ma jifhem wara diversi xur li investigaw il-kazijiet mill-forzi kollha tal-Pulizija tad-Dinja, fl-aħħar irnexxielhom isiru jafu li l-mejtin kollha fil-fatt inqatlu ptiri ta' arma tan-nar u għaddejjin investigazzjonijiet li fihom jinstab ħati dawk li żgur li wettqu l-qtil kollu. Imma ħadd ma jaf kif jispjega kif ir-rata tal-kriminalità setet żdiedet f'daqqa daqseg drastikament mingħajr ebda spiegazzjoni jew raġuni loġika. Bħala riżultat ta' din is-sitwazzjoni, aktar u aktar ħabsijiet u mas li jimbnew u l-industrija tal-kostruzzjoni tal-ħabs issir l-industrija ewlenija fl-ekonomija globali kolla li s-senjuri tad-dinja jibdew jimmanegjaw. Wara diversi snin li fijo minn numru ta' vitmi bosta miljouni, il bosta miljoni, il pulizija ta' d-dinja et fl-investigazzjoni tal-kazijiet fi' sforz akbar biex ti' prova ir il-raġuni vera għazzida għawija fil-rati tal kriminalità ta u jiskopru għakwa realtà ta fl-istramba taħħa l sparaturi kolla u minnaj reċezzjoni ma' sarux minn kriminali tal-laham u ta' d-dem izda minn bsistema kompjuterizzata ta' rekonosġiment tal-witx li minn habba glitt ta' software bdew jisparaw għal-mewt. Automatikament kull persuna li t-pogġit fuq tentattivi ripetuti mill-laqwa esperti biex jiffissaw il-buk fis software jonqsu b mot miserabli, sa' finalment id-dinja ija sforzata tpoġġi ma' mal ezistenza ta' sistema terribli li titlop aktar u aktar vitmi. Isiru workshops mad dinja kolla li fihom jipruvaw jalmu li ċittadini biex ma' jidbismux u bekk isalvaw ħajjitom. Dawn il-workshops u ma' definiti bħala workshops ta' sopravivenza li jaslu kull-imkien, postijiet ta' xol, skejjel u anke l-medja jxandruwom kontinuament, u kull media li tazzarda ti prezent affarijiet fuq kull suġġett li humoristiku tinħala immedjatament bordni tal-awtoritajiet. Tinħoloq realtà soċjali skura li fija huwa projbit bil-liġi li teqt jew tippubblika xi ċajt jew stqarrija ċinika u dawk li jiddevjaw min dawn l-istruzzjonijiet jiġu eżegwiti b'mod massiv. U hemm konsegwenzi f'ħafna oqsma oħra tal-ħajja, mil-banda l-ohra, dawn il-kapitalisti rifiutaw bisħiħ kull proposta biex jitnaqqas in numru kbir ta' faċilitajiet tal-ħabs u jinhelsu l-prigjoniri kollha l-instabu ħatja tal-qtil anki qabel ma' d-dinja kienet taf li dawn saru bis sistema kompjuterizzata u mux minn qattila li jiġu. Mis soċjetà umana u min li huma stess jinqatru b'massa? U aktar minn hekk, anke meta jiderċar li dawn il-kapitalisti se jkunu l-vitmi li jmiss, ċorta mhumiex lesti li jeħilsu xi priġunieri biex massirilhom ħsara lill-profitti finanzjarji tagħhom u ma publikati ħafna stejjer dwar kapitalisti li ma qablux ma dan lanqas fl aħħar momenti tal-ħajja tagħhom. Din ir realtà twassal għal bidlit radikali fħafna osma oħra tal-ħajja u koll, l-ezistenza ta' wirjiet ta' poezija, wirjiet ta' teatru fil jew films fiswali ta' ċinema hija strettament u kompletament iprojbita. U koll il-kumpaniji kolla li huma involuti fl iżvilupp tal lop tal-kompjuter jew lop kreattiv ta' kwalunkwe tip jina l -um bordni tal-gvernijiet dinija. Il-ħwienet kollha li u kotba jew ġugarelli tfal huma wkoll maluqa. Pulizija stazzjonati fit-toroq jinfurzaw b'mod strett il-projbizzjonijiet fuq il-ferħ ta' kull tip, kull min jikser din il proibizzjoni jiġi arrestat immedjatament. Bħala parti mill-isforzi ta' tal-vataċ, hemm il-ħtieġa li jiġi evitat il-ferħ minn nies akkosta kollox u l-medja kollha tingħata ta' struzzjonijiet biex ixandar wirjiet tal-orrur biss. Tinħoloq realtà soċjali kaotika li fiha d-dinja kollha tibqa' bla saħħa is-sistema fatali. L-umanità għada ssib mod kif toħroċ mill-krizi, jew dik is-sistema fatali ta' rikonoxximent tal wiċ set ikkawża l-estinzjoni tal-umanità kolla. Se kunem xeħat li jirne xilu jisip il-privattiva li se li l-bnedmin mis-sistema u t-teknoloġija li żviluppaw huma stess. Storja numru seba Il-magna. Ximkien tiġi vintata magna stramba li l-unika azzjoni taħħa hija li weġġa serjament lil kull min għaddi minna grupp ta' nis morda mentalment isibu l-magna stramba, jitlu fija, u wara li joħorġu minna bidġriji serji, u ħatma ma jifema peres li dan il-grupp zaħir ta' nis u maluniċi fid-dinja kolla li jafu bl-ezistenza taħħa, jirne xilom blaħar saħħa taħħom li fitxu lajnuna u jkunu rikoverati għal ħafna xur bil-kast maġisimom kolla, meta jajdu l timijiet medici li eti kurawom li weġaw li l-om infusom b-mod madan kollu l-ezistenza tal-magna tinżam mistura minnhom u anke wara ħafna konversazzjoniet maħħom it-timijiet mediċi ma jistaw xif mux l-ġiji gravi taħħom. Matul l-isptar taħħom l istaff mediku jitrattaw l-innis bedikazzjoni kbira? ħarnet, dan il-grupp ta' jirkupra u minn kejja tbatija kolla li kienet il-parti taħħom jirġaw lura lejn l-istess magna u jirġaw jaddu minna u jweġġaw serjament, iżda din id-darba ma jkampawx mill-ġriji gravi u jmutu. Innu għasta l-grupp jinħas fil-post residenza taħħom, il-pulizija jirċivu rapport dwaru u jibdew ifittxuhom. Wara twal ta' tfittxija, il-pulizija fl risibu jisibu l nies n-nis u jinnotawu koll l-esistenza ta' dik il-magna stramba li tittijhet għal-leżami. Tiġi publikata l-istorja stramba, unbat tiġi skoperta u koll operat stramba tal-magna fatali u tibda tiġi investigata biex jiprova jifem minu responsabli għall-invenzjoni taħħa, bil ħsieb li jitres u il ġustizzja iżda l-investigazzjoni ta' salfitmimu li u ħadd ma jirnexxielu jwieġeb il-mistoqsija dwar min ivvinta tal magna stramba u għaliex saħansi trambnit. Il-punti ta' mistoqsija jiżdiedu biss fid-dawl tal-fatt li l-ebda parti ma benefikat mill-attività tagħha u ma ntużat għall-ebda skop ħlif biex iweġġa lil min jgħaddi minnha. L-affarijiet jibqgħu misteru. Hemm vitmi imma l-ebda ħati li jistgħu jitresqu qudiem il-ġustizzja u peress li ħadd ma jista' jifhem kif inbniet din il-magna, għaliex inbniet u min ħati li binija jiddeċidu li jeqirduha u l-misteru dwara se jibqgħu mhux solvuti għal dejjem ta' dejjem. Storja numru 8 il-bini. Kif nafu, minħabba t tisħin globali li stabbilta ta' ħafna bin bini residenzjali qed tiġi il-ħadid fl-iskeletru tal-bini espandi sim tal-konkos u dak li teknikament wassal għall-kollas tal-bini kollu ħala riżultat tad deterjorament konsiderevoli tas situazzjoni ħafna bini residenziali fid dinja kollha ma domx adattati għal lajxin u popolazzjonijiet dejjem akbar u sforzati ġarbu tnaqqis sinifikanti fil-livell tal lajxin jaqilbu għal lajxin fit tajn Djar jew saħan u peress li fxi anke dawn is soluzzjonijiet residenziali mu possibli u popolazzjonijiet gbar u sforzati jamministraw il-ħajjitom kolla taħt is sema F'din is-sitwazzjoni, is-sinjuri tad-dinja jiltaqgħu flimkien bil-moħħbi, Barta u jħalsu somon gbar ta' flus li l-ditti tal-arkitettura sabiex jivvintaw metodi ta' kostruzzjoni alternativi għal-jom li permezz taħħom ikun possibli li jimbnew djar li dumu fil-kondizjoniet il-ġodda. Il-periti madwar id-dinja fl-axħar jisibu teknoloġija adattata għal dawk il-kapitalisti u t-teknoloġija l-ġdida kif ukoll il konnessjonijiet bejn l-uffiċċji tal-periti u l-kapitalisti jinżammu sigriti u din l-informazzjoni mish aċċessibbli għall-popolazzjonijiet li dejjem qed jikbru li lebda aktar għandhom postijiet fejn jgħixu inħol qot fera tal-ekonomija globali bazata fuq il-kostruzzjoni ta' dan il-bini speċjali. il, il pubbliku in ġenerali jinduna li l-kapitalisti għandhom djar li dumu u ma jġarfux ma dan kollu ħat mandu spiegazzjoni għal dan il-fenomenu li jider ħafna għal ħafna. is suspetti tal pubbliku ġenerali kifu ukoll il kurzi ta' kbira li ta' kumpanja dan il-misteru iġiel li il l-publiku ġenerali jinvestiga u jiprova jifema li ġdaw kinni s-senjuri għandhom djar stabli bħal dawn. Fl-aħħar tinkixef il-verità li twassal wassal għal rabja kbira u talba ekwivokabli minn dawk il-kapitalisti li t teknoloġija li tippermetti l-omieħxu fid-djar stabli tkun aċċessibli min l-qoddim għal-pubbliku ġenerali u mux għal-jom biss. Madankollu, is-sidin tal-kapital minnkejja l-wedi tripetuti taħħom li dawn l-affarijiet se jsiru wara kollox fil-prattika dan ma u t teknoloġija unika tal-kostruzzjoni tibqa' aċċessibbli biss għal dan il-grupp limitat fil-popolazzjoni li t li t-prevali rabja pubblika u l-bidu ta' attentati ta' invażjoni violenti fil-kumplessi residenziali speċjali. Il-kapitalisti, b'interess li jiproteġu lilhom l-om infusom, jużaw flusom biex jirreklutaw tip ta' forzi tal-pulizija privati u dan wara li l-appelli tagħhom li l-pulizija jew li l-forzi militari f'pajizom ma jiġux imwieġba minħabba xewqat tal-pulizija jew tas soldati il-maġġoranza l-kbira tagħhom ukoll m'għandhom l-ebda post fejn jgħixu wara li djarhom waqgħu wkoll ma jiġux iġba. Is-soldati f'dawn it-tip ta' armati privati jiksbu pattija għall azzjonijiet tagħhom. Iżda b'mod sorprendenti, il-forzi militari u tal-pulizija regolari ma jistawx jelbu l-armati privati tal-kapitalisti u dawn il-gwerer residenzjali jibqaw indeċiżi u jġibu għexieren ta' ta' vitmi. Is-sinjuri tad dinja għadhom mhumiex lesti li jagħmlu kompromess u minkejja l-banju tad-dem estensiv u terribli huma jżommu bil-qawwa kollha tagħhom fil-kontroll tagħhom tat-teknoloġija tal-kostruzzjoni li tippermettilhom soluzzjoni tad-djar li ġit misruqa minn mijiet ta' miljuni ta' nies madwar id-dinja kollha. Dinja. Naraw xi xrara ta' umanità f'xi wieħed minnhom ċiħat mill-aktar nissinjuri tad-dinja verament ikun les li t teknoloġija unika tal-kostruzzjoni l pubbliku kollu u bi prezzijiet raġonevoli li jistaw jitemmu l-gwerer muġdeċiżi ta' attrizzjoni bejn l-armati tagħhom u l-armati ta' diversi pajizi tad-dinja? Jew anke frejal ta', ta daqsek estrema, il-linja tal-profit hija l-unika ħaġa li tiddetermina? Storja numru disa Arkeologija mill-Futur. Kull ħat huwa prezenti fil-klassi? Multa. Fil-lezzjonijiet preċedenti tkellimna b'mod estensiv dwar l-iskavi li saru fiż żona tar-Renju tal-Ġordan li tefaw dawl u jespandu ħafna l-arfin tagħna dwar dak li ġara fir-Renju fil-bidu tas-seklu 21 u f'nofsu. Irċevejna wkoll informazzjoni importanti dwar il-kultura, il-lingwa tagħhom u r-relazzjonijiet kumplessi li kienu jiprevalu bejniethom u renju ġar ta' Iżrael kemm matul ir-Renju ta' Benjamin Netanyahu, kif ukoll fis-snin ta' wara dawk li jixtiequ jespandu fuq il-kwistjoni jistgħu jaqraw l-artiklu istruttiv u istruttiv tal-professur Maxera kadoli li kif tafu ilu jallem għal ħafna snin fl universitatana tagħna. Nirrakkomandaw koll li taqra l ktieb importanti tal-kittib tas-seklu 23 xatutu Kroaton sejjaħqa kif semmejna ir-rivoluzzjoni robotika u tal-kompjuter kienet fil-bidu tagħha u karozzi, trakkiet, ajruplani u anke parti kbira mill-ferroviji użaw sewwieqa umani li ivvjaġġar u l-propulsjoni tagħhom u mhux il-magni li nafu llum fis-sena 2540. Hemm ħafna evidenza li varjetà ta' attivitajiet oħra bħat tindif ta' djaru bini, id-distribuzzjoni ta' pakketti jew ma' il-kifu koll l-infurzar tal-liġi ta', ta traffiku saru mill-bnedmin u mhux mill-magni fl-istess ħin hemm evidenza konfliġenti dwar ir-ruol li għandhom l-istampaturi li tliet U mhuwiex kollox ċar għalina għaliex jew taħt li ma ċirkostanzi ġew ivvintati u anke l-oqsma tal-ħajja li fihom intużaw mhumiex ċari biex lilna. Anna evidenza ta' inċidenti fit-toroq li kienu sem tal-popolazzjoni fid-dinja kollha matul dan il-perjodu u wieħed irid jiftakar li sistema li taf kif tevitahom kompletament li l-lum nafuhom li sistema ta' intelligenza ta' superkar kienet ivvintat biss fil-minus 1940 mill-inġiniera tal-karozzi li v-vintaw il supercars li qed jintużaw sal-lum. Hawnhekk qed nurikom ritratti tal-konsegwenzi korroħ tal-inċidenti f'dawk il-jiem u fuq il-websajt tal universitat tista' ssib ukoll il-filmati li juru l-modi kif seħħew. Fl-aħħar parti tal-lettura tagħna se nsemmi l-iskavi li qed isiru fis-sit fin-nofsinhar tal-Belt ta' Ġerusalem ta fejn it tajna ta ta ma' xi interessanti. F'ħafna partijiet taż-żona ta' tħaffir il-tqajna mal-iskrizzjonijiet Kirjat Menakem, Kirjat Moshe, Hostela Vivit, Bejt e borod, kif ukoll l-iskrizzjoni qiegħed saraħ Association. Għadna ma nafux x'inhu t-tifsira. Ta' dawn l-iskrizzjonijiet huwa dawn kienu bini pubbliku kbir. Ismijiet ta' komunitajiet Ismijiet ta' organizzazzjonijiet gbar, forsi bħal organizzazzjonijiet gbar oħra bħal partit tal-likut li nafu minn dan il-periodu bejn il-minus 210 u l-minus 2020. Illum għanna bis suppożizzjonijiet iżda għadna ma stajniex nifhmu t-tifsira vera ta' dawn l-iskrizzjonijiet li huma miktuba bitri kompletament differenti mill-kitba digitali ġdida ebrajka użata sal-lum li kienet ivvintata diġa fil-minus 2080. Ninnutaw li t-tifsira taċ-iskrizzjonijiet uħra bħal il-Pride Parade, kumitat Elettorali ċentrali għal-Knesset, ukoll koll-iskrizzjoni Il-poplu Palestinjan, mu misċari għalina l-lum, u għadna ma nafux xinu ma t-tifsira. Ta' dawk il-konċetti kienu f'dawk il-jiem tal-bidu ta' seklu 21. Intant inkomplu bliskavi ksijt ta' tħaffir immexxi mill-lettur tal-arkeologija xot jokrotti, li mija u tista' tikkonsultaħi u tistaqsilu mistoqsijiet. Alex għal klassi li mis tistaw tirrevedi l-materjali li fihom i-provajt in għallek il-kurzita u il-taqaw fil-klassi li sir il-ġimad diħla. I taħt għan itra li etnibat f-diversi postijiet. Li suġġet azzjonijiet fuq is-sit. Ezi s-senjura Jien il proprietarja ta' sit multilingwi disabiliti li jitratta l-kwistjoni tal persuni b -disabilita. Is-sit għaj kien mibni fuq sistema ta' WordPress, Orge, u maħżum fuq is-servers ta' Servers 24, tiegħu il. Jien interessat fis servizz li niprovdi artikli li l-website skont suġġetti mażula mis-sit tal-website. Per eżempju, li mhuwiex rilevanti għal blok tiegħi u jiena ta' biss għall-iskop li jispjega l-kwistjoni, meta blok jitratta l-industrija tal-karozzi fl-istess ħin il-website automatikament tirċivi artikli għall-blok tagħha mill-istess website fejn il-kartikli huma pubblikati. Taf xie siti jew sistemi fuq l-internet li profdu servizz bħal dan? Tizliet? Asaf Binjamin? 115 tri il-Kosta Entratura għafla terba? Kirjat menakem? Ġerusalem? Izrael, kodiċi zip 9662592. Il-numri ta' telefon tijaj fid-dar minus 972 minus 2 minus Mobli minus 972 minus 58 minus 678 Fax minus 972 minus 77 minus 2700076. scriptum. 1. Il-numru tal-ittijaj 0295 029547403. 2. Tinej, l-indirizzi tal-posta elektronika ti 0295 47403 at il-. U għazb 783 għad gmail tom. U għazb 107 1254 għad jahu kowil. U għazb ben jamini kom. U għazb 002 world tom. U għazb għad proton mail tom. U għazb vigi. Kom. Tlieta il-blok tija jinkludi 67 lingwa Uzbek, Ukrajn, Urdu, Azeri, Taljan, Indonezjan, Izlandis, Albanis, Amariku, Inglis, Estonjan, Armen, Bulgaru, Bosnjan, Burmis, Belarusu, Bengali, Bask, Georgian, Germanis, Danis, Olandis, Ungeris, Hindi, Vietnamis, Tajik, Tork, Turkmen, Telugu, Tamil, Grik, Jiddix, Japonis, Latvijan, Litwan, Mongolian, Malajan, Malti, Macedonian, Norveġis, Nepalis, Swahili, Sinhalis, Ċinis, Sloven. Slovak, Spanjol, Serb, Ebrajk, Arbi, Pashto, Pollak, Portugijs. Filippin, Finlandijs, Persjan, Ček, Franċis, Korean, Kazak, Katalan, Kirgijs, Kroat, Rumen, Russu, Zvedijs u Tajlandijs. Etin infittex websajt jew sistema fuq l-internet li tista tipprovdi zida automatika ta' artikli f'dawn il-lingwi. Erba, sen iddikjara li xtrajti t-zaddon il ta' darba tal-librerija tal medium Tejba nis-25 u etnemes għawn il-link għal-pagġna web fejn tistat istatnizzelli is software u mbaħt it-tellaħ bħala plugin għal-WordPress. WordPress.org. Xazzjonijiet jistaw jitwet u b'dan il-plugin? Għal xi jista jintuża? Ji għawn taħt għawn il-korrispondenza ti għaj mal-gwida tal-hostel Avivit. 972 542 l der il-lum fis minus 17-24. L-erba 14 ta' settembru 2022. Il-messagġi u ma' kodifikati min tarf sa' tarf. L-xħad barra min dan iċċat lan li l-WhatsApp mux possibli li taqrahom jew tismaħħom. Iklikja għal-aktar dettalji Hello Vardan, għada għal ħabta tal-minus 100 zero ta' filodu supposta sal fl-appartament li nijaw u ta' għal-kura, -ja sal-lum, kont niġi fl-istitut, xold minn zmin għal zmin għal trattamenti bħal dawn, madan kollu, minn ħabba li l-kondizjoni ta' saħti tkompli komplit mur għallar, minn issa l-qoddimi kollin pedikuristi pedikurist id-dar meta jkun meħtieċ minn flok niġi fizikament fl-istitut fi ċentru ta' Ġerusalem. Għalek mux sejkun possibli li kunem darf kormatul dawn is-sijat? F'kes ħata d-dari kun possibli li tibda tard fil-ogdu jew wara nofsinar, din hija trattament li diġa għamilt ħafna drabi u d-dum bejn wieħed u ieħor bejn 20 minuta u nofsija. U għall informazzjoni ġenerali, dan it-trattament muwix inkluz fil-basket tas saħħa għall-assikurati tal-fondi tas saħħa ħlifa d-diabetiċi li jistaw jieċivu l-kura fil-qafas tal-fondi tas saħħa L-unika għazla għall-assigurati l-oħra kollha li għandhom bżon dan it-trattament hija li jieċivu trattament privatament bħal nagħmel jien illum. Nishtiqni nirrimarka li ma nafxir rata ta' sussidju li d-dijabetiċi u man titolati mill-fondi tal-assigurazzjoni tas-saħħa għal dan it-trattament. Tislijiet, as-savbini għamini dajr mill-akkomodazzjoni protetta tal-Hostel Avivet. Nishtiqni rimarka li ma nafx rata ta' tas-sussidju li d-dijabetiċi u man titolati mill-fondi tal-assigurazzjoni tas-saħħa għal dan it-trattament. Tislijiet, as-savbini għamini mill-akkomodazzjoni protetta tal-Hostel Avivet. Nishtiq nirrimarka li ma nafx irrata ta' ta' sussidju li d-diabetici u man titolati għal il-fondi tal assigurazzjoni ta' s-saxħa għal dan it trattament Tislijiet, asaf bin dajr mill akkomodazzjoni protetta tal-hostel avivit. Is-seba Il 45. Il-ħamis. Ok nirranġaw aktar tart. Is-seba 2. Sadan it-tant, tana, tana tal-kċina etiopjan, waslu l-lum fil-odu madwar nofsija wara l-ispicċat il-kura l-aħjar tislijiet għassaf Benjamini? Kip il-reumatologist mill-isptar ħada sa jinkerem li etniġi monitorjat miaw u dor ħagġit peleg. L-indirizz elektroniku taħħa ħagġit għat ħada saħ orġ il. Lawn taħt awnis zminu s-tnejn messagġi li ktibt fuq il paġna ta' Facebook tal-fornitur tal-internet tijaj, beze. Asaf Benjamin. Hello lil beze, f'sejġri għalixem għal dar boħra skonnessjoniet ripetuti mill-internet siti kompletament leġittimi li huma għal dar boħra imblukkati għal ebda raġuni u browsing bil ħafna u dan wara li kun diversi drabi b'dawn il-problemi kull darba li kont għallura biex titkellem kura u dawn il-problemi dejjem jerġaw jirrepetu ruhom wara żmien qasir. ċbajta biss. Mela ma nifimx et lek għal servizz tal-fibro-optik li fih danu suppostni hu servizz tal-internet stabli u meta ħallas għal prodott, zgur li suppost jġibu. U dawn it-tricks bla bżon kolla. Allura xini l-problema tijak biex issolvija u solvi l-problema darba għal dejjem? Zom kelmtek u tigdebx jienem tħallas inti għal ottiċi u servizz tal-internet stabli. Allura danu għazattament dak li suppostni hu uek u ti tkun għalija għandini hu dak l-inħallas u mint għetta me l-favur l-ħat e kwiet. Asaf Benjamin. Pħal. Tweġiba. Tletta xil l-l-sija. Attif. Asaf Benjamin. U għet nistennik biex ti uħsi il problema darba għal-dajjem? Il-numri ta' telefon ti għaj? Id-dar minus 972 minus 2 minus Mobli minus 972 minus 58 minus 678 4040 Ma'un taħt għon diversi links li permetz taħħom tistassip aktar informazzjoni dwari u dwar il ġlida tal-persuni b'dizabilita f'l-Izrael li f'jani parteċipa. sites.google.com sites.google.com u.youtube.com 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 xavvin.kodot il-perċentwali seba perċentwali disak perċentwali t-seba percentuali a perċentwali t-seba perċentwali disa u disajn perċentwali t-seba perċentwali disa perċentwali t-seba perċentwali disa u disajn perċentwali t-seba perċentwali disa d-li.